Innata bidu għal fażi oħra ta' twettiq tal-proġett ta' Tin Interconnector bejn Malta u Sqallija permezz ta' sħarriġ marittimu dettaljat. Bastiment ta' riċerka qed jagħmel immappjar tal-qiegħ tal-baħar biex tinġabar informazzjoni importanti u tkun ikkonfermata l-kundizzjoni tal-qiegħ tal-baħar waqt li jkun żgurat li l-kejbil li se jkun installat taħt il-baħar ikun jista' jitqiegħed bl-iktar mod sigur. Il-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta, Ismail D'Amato, spjega li l-isħarriġ se jipprovdi l-informazzjoni biex titfassal l-aħjar rotta u metodoloġija ta' protezzjoni u jitnaqsu r-riski waqt il-proċess ta' tqejjid tal-kejbil. It-tqejjid tal-kejbil se jsir minn vapur speċjalizzat. Wara li f'April ġie ffirmat il-kuntratt għal manifattura u tqejjid ta' Tin Interconnector, ix-xogħol fuq id-disinn tlesta u beda l-manifattura tiegħu. Issa l dik il-fażi għaddiet qed nikkonċentraw fuq il-parti marittima. Interconnect Malta permezz tal-kontrattur tagħha qed tagħmel dak li jsejħ Detailed Marine Route Survey fejn it-tul tal-rotta ta' 100 km fuq kuritur ta' 50 metru ħajjiġu studjati fuq livell dettaljat b'5 teknoloġiji differenti sabiex ikonna stampa dettaljata u ċara ta' qiegħ il-baħar sabiex mbagħad meta eventwalment isir it-tqejjid tal-kejbil inkunu nafu fejn irid isir ħalli jitnaqsu r-riski li possibilment jista' jkun hemm fuq infrastruttura ta' dan it-tip. Interconnect Malta qalet li la darba jitlesta Tin Interconnector dan se jsaħħaħ is-sigurtà tal-provista, jippermetti integrazzjoni akbar tal-enerġija rinnovabbli u jgħin lil Malta tilħaq il-miri tagħha tal-2023 dwar il-klima u l-enerġija. Il-kumpanija Next Geo li tispeċjalizza fix-xjenza ġeoloġika qed tmexxi dan l-istħarriġ marittimu.